Signore Gesù, che hai raccolto lo sguardo delle donne di Gerusalemme, dona nobis pace. Tibqax terfa idejk fuq ħuk. Ekstqar il-Papa Franġisku il-ġimgħa bil-lejl kif wara nuqqas ta' sentej il-Via Crucis reġgħet saret fil-lejla tal-ġimgħa l-kbira fil-Kolossew ta' Ruma. Bil-Papa jfakkar kif Kristu irċoxt offra l-umanità id-don ta' salvazzjoni u wieħed li nixxef kull dema u jbiddel il-popli kollha f'familja kbira f'dar ta' mħabba u paċi. Tienici per mano come un padre, perché non ci allontaniamo da te. Converti al tuo cuore i nostri cuori ribelli, perché impariamo a seguire progetti di pace. Porta gli avversari a stringersi la mano perché gustino il perdono reciproco. Disarma la mano alzata del fratello contro il fratello, perché dove c'è l'odio fiorisca la concordia. Fa che non ci comportiamo da nemici della croce di Cristo, per partecipare alla gioia della sua resurrezione. Egli vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Waqt il-Via Crucis imexxija mill-Papa kull wieħed mill-14 stazzjon ra familja differenti ġor is-salib u nqrat silta mill-Evanġelju. Imbagħad fit-13 stazzjon inaqdu żewġ nisa biex iżommu s-salib Albina li hija mir-Russja u Irina li hija mill-Ukrajna, kollegi u ħbieb, it-tnejn infermiera li jaħdmu fi sptar f'Ruma u fis-silenzju ta' dan l-istazzjon is-sokta it-talb ta' kull individwu biex fid-dinja jirrenja l-paċi.